Kif nafu għaw Malta dejjem għaddej ħafna żvilupp fir-ħula differenti. Infatti l-Awtorità tal-Pjanar ta' Malta flimkien mal-Mita ħarġu Act li tina aċċess għal ħafna servizzi differenti u llum għaniprovawha. Dal-app ġi żviluppat għaw Malta minn startup company isimha Lumi. In-nies minn fuq dal-app jistgħu jaraw direttament l-applikazzjonijiet għall-iżvilupp, kif ukoll jekk hemm xi enforcements u tista' tara dynamic data kollha ta' kull applikazzjoni direttament minn fuq l-smartphone. Dal-app il-pubbliku jista' jagħmel rapport fuq bini li jittellaq illegalment u jistgħu wkoll jibagħtu itratt. Ukoll tajjeb għall-periti biex ikunu jafu informazzjoni fuq sajt waqt li qegħdin hemmhekk. Issa ħanitkellmu ma' Perit Xon Butiġiċ li jaħdem f'dan is-settur. Mela x'taħseb fuq dan l-app? Jien naħseb li dan l-app ħajkun pożittiv ħafna għax ħajjin il-pubbliku jiġi iktar viċin jersa' iktar viċin lejn il-proċess tal-ippjanar. U inti bħala Perit, x'inhu l-iktar funzjonijiet li sib tajbin għalik? Il-geolocation party tal-app ħatiffiltralek. Allura mingħajr ma trid inti ħajkollok inqas informazzjoni fiex titfixkel. Naħseb il-fatt li l-pubbliku jista' jaċċessa daw l-applikazzjonijiet mingħajr ma jsaqsi Perit biex jaċċessahom għax il-Perit is-soltu għandu iktar kif taqbad tgħid għandu iktar esperjenza u iktar konfidenza fuq il-website ħajressaq il-pubbliku iktar viċin lejn il-proċess tal-ippjanar. U fuq l-enforcement x'taħseb fuqha? L-ewwel nies tgħid tagħmel enforcement qabel billi tieħu ritratt u tibgħat email. Iżda l-proċedura issa ġiet iffaċilitata għax inti tieħu ritratt u tibgħatu dak il-ħin l-awtorità. Issa ovvjament jekk ħafna nies jibgħatu ħafna enforcement f'daqqa tajjeb li jkun hemm l-infrastruttura min-naħa ta' wara tal-app li min-naħa tal-awtorità li lesti jieħdu daw l-enforcement kollha u jaġixxu fil-ħin adekwat. Għax issa huwa iktar faċli għan-nies biex jirrapportaw. Iktar faċli, eżatt. Mela, grazzi ħafna, hemmhekk rajna app li ħarġet grazzi għall-Awtorità tal-Ippjanar kif ukoll mal-Mita li huwa aċċessibbli għal kulħadd b'xejn minn fuq l-App Store jew inkella fuq l-Android Play Store.